Lodwa tajba. Illum 6 ta' Ottubru nilqakom għal qudiesa mmexxija mill-Arċisqof Charles Xikluna fil-Konkatedral ta' San Ġwan fil-Belt. Hekk kif illum il-Forzi Armati ta' Malta qed ifakru l-51 anniversarju mit-twaqqif tagħhom.
Select party. Slow march. L-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Insellem lilek Aziz President tar-Repubblika, lilek Sinjura Vella, lil-Brigadier, lill-Onorevoli Ministru, il-personalitajiet distinti kollha u lilkom eżis membri tas sezzjoni differenti tal-Forzi Armati ta' Malta. Intom iltaqgħu hawnhekk biex nofru talba għalikom għall-familji tagħkom għas-sikurezza tagħkom u tagħna. Ejjew fil-bidu tal-Qudiesa nitolbu maħfra l-Alla tan-nuqqasijiet kollha tagħna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena ddibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt mirijieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija Dejjem Verġini, lill-Anġli u l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla int tejja mara lik għal dejjem, mibnija b'ġebel ħaj u magħżur. Kattar fil-Knisja d-doni tal-grazzja tiegħek biex il-poplu fidili jibqa' jikber dejjem għal bini ta' Ġerusalemm tas-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari mill-ktieb ta' Ġoswe.
Wara l-mewt ta' Mosè, il-qaddej tal-Mulej, il-Mulej qal lil Ġoswe, Mosè, il-qaddej tiegħi, miet. Issa qum u aqsam il-Ġordan, int u dan il-poplu kollu ta' Iżrael, lejn l-art li jien se nagħtikom. Ħadd ma jaqaflek kemm iddum ħaj. Bħalma kont ma' Mosè hekk inkun miegħek, ma nħallikx, ma nitilqekx. Biss għamel il-ħila u qawwi qalbek u qis li tagħmel il-liġi kollha li ordnalek Mosè, il-qaddej tiegħek. La tilwix minna, la lejn il-lemin u lanqas lejn ix-xelluk biex ikollok ir-risq f'kull ma tagħmel. Ma jitbiet qatt il-ktieb ta' din il-liġi minn fommok u aħseb fuqu lejl u nar biex taraf tagħmel kull ma hu miktub fih u hekk tirnexxi femilek u jkollok ir-risq. Mhux dan il-kmand tiegħi? Għamel il-ħila u qawwi qalbek, tibżax u titħawwaġġ għax il-Mulej Alla tiegħek ikun miegħek kull fejn tmur. Il-kelma tal-Mulej. Salm risponsorjali, ngħidu flimkien, irrid inħares il-kmandamenti tiegħek. Irrid inħares il-kmandamenti tiegħek. Ħenjin dawk li triqthom bl-ħtija li jimxu fil-liġi tal-Mulej. Ħenjin dawk li jħarsu l-preċetti tiegħu u li jfittxu b'qalbhom kollha. Ngħidu flimkien, irrid inħares il-kmandamenti tiegħek. Huma ma jagħmlux ħażen imma jimxu fit-triqat tal-Mulej. Intejt il-preċetti tiegħek biex inħarsuhom bir-reqqa. Ngħidu flimkien, irrid inħares il-kmandamenti tiegħek. Ħajżhom sħiħ il-mixi tiegħek fil-ħarsien tal-kmandamenti tiegħek. Imbagħad ma jkollix għax nistħi la naħseb fuq il-kmandamenti tiegħek kollha. Ngħidu flimkien, irrid inħares il-kmandamenti tiegħek. Imbagħad infaħrek b'qalb safja meta nitgħallem id-digriti ġusti tiegħek. Irrid inħares il-kmandamenti tiegħek la tħallinix għal kollox. Ngħidu flimkien, irrid inħares il-kmandamenti tiegħek. Qari mill-littra ta' San Pawl ir-Rumani. Ħuti, kull bniedem għandu jobdi lill-awtorità ta' fuqu. Ma hemmx awtorità jekk mhix ġejja minn Alla u l-awtoritajiet li hemm qegħdin hemm bl-ordni ta' Alla. Għalhekk dawk li jeħduha kontra l-awtorità ikunu qegħdin jeħduha kontra l-ordni imwaffqa minn Alla. U dawk li jeħduha kontra Alla ikunu qegħdin jiġbdu il-kundanna fuqhom infushom. Jibżgħu mill-awtoritajiet mhux dawk li jagħmlu t-tajjeb, iżda dawk li jagħmlu l-ħażin. Trid ma tibżax minn għandu s-seta? Għamel it-tajjeb u jkollok it-tifħir minn għandu, għax qaddej ta' Alla huwa l-ġid tiegħek. Jekk inti tagħmel ħażin, ibża minnhom. Mhux għalxejn li l-kap iġib ix-xabla u l-Ministru ta' Alla biex jikkastiga u jitħallas minn min jagħmel ħażen. Għalhekk jeħtieġ li toqgħodu għall-awtoritajiet mhux biss minħabba l-korla imma wkoll minħabba l-kuxjenza. Il-kelma tal-Mulej. Inroddu ħajr lil Alla kjoġobkom bil-wieqa. Fit-tjubitek żommni ħaj, Mulej, u nħares l-ordnijiet ta' fommok.
Il-mulej ma'kom. u miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju ta' San Mark. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien wieħed mill-kittieba resaq fuq Ġesu u staqsih. Liema wieħed fost il-kmandamenti kollha huwa l-ewwel. Ġesu wieġbu hekk. L-ewwel wieħed huwa dan. Isma' Iżrael. Il-mulej Alla tagħna mulej wieħed hu. U inti għandek tħobb lil mulej Alla tiegħek qalbek kollha, b'ruħek kollha, b'moħħok kollu u bil-qawwa tiegħek kollha. U t-tieni huwa dan, ħobb lil għajrek bħalek innifsek. Ma hemmx kmandament ieħor akbar minn dawn. Qallu l-kittieb, sewwa qiegħed tgħid Mallem, għandek raġun tgħid li wieħed hemm u li m'hemmx ieħor ħliefu. Iva, illi tħobb lilu b'qalbek kollha, b'moħħok kollu u bil-qawwa tiegħek kollha, u li tħobb lil għajrek bħalek innifsek huwa aqwa minn kull sagrifiċċju tal-ħruq u mis-sagrifiċċji kollha. Ġesu meta rah kemm kien wieġeb bil-għaqal qallu: m'intix il-bogħod mis-saltna ta' Alla. U ħadd ma kellu l-ħila jistaqsih iżjed. Din hija l-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Noqogħdu bil-qiegħda. M'intix il-bogħod mis-saltna ta' Alla. Ġesu jgħidlek lil dan l-għaref tal-liġi, dan il-kittieb li raħ kemm kien wieġeb bil-għaqal. Meta aċċetta il-parir ta' Ġesu li jekk trid tifhem il-qofol tal-liġi hemm kelma waħda biss, l-imħabba. Mallem, għandek raġun tgħid li wieħed hemm kmandament u m'hemm xi ieħor ħliefu? Iva, li tħobb lilu lil mulej b'qalbek kollha, moħħok kollu bil-qawwa tiegħek kollha u tħobb lil għajrek bħalek innifsek huwa l-aqwa, aqwa minn kull sagrifiċċju. Aħna wkoll ġejna s-sagrifiċċju tal-quddiesa u l-mulej kemm il-darba jinsisti li dak li nagħmlu ikun fqir tas-sew. L-ewwel ġiġawa fqira x'aħna midinbin u dgħajfin. Qatt mu se nagħtu ġieħ lil mulej kif jistħoqlu. Imma jkun fqir ħafna jekk ma nippruvawx f'ħajjitna insejsu kollox fuq din il-kelma, l-imħabba. Imħabba li kien nifsek, li tieħu ħsieb tiegħek innifsek, imħabba għal-proxmu u mħabba l-mulej li ħalqek. Tgħid li mħabba li għan-nifsi ħabib. Jekk inti tagħtiha droga, mhux qed tħobb lilek innifsek, qed teqret lilek innifsek. Aħsibha tajjeb. Min għalih biex ikollu xi muskolu żejjed jieħu l-steroids pereżempju. Mhux qed iħobb lilu nnifsu, forsi qed iħobb immaġini xbija illużorja tiegħu nnifsu, imma mhux ħabib tiegħu nnifsu.
aħsiba tajjeb. U hekk ukoll għal proxmu tagħna, anke bejnietkom. X'in ir-regola li tiġbor ir-regoli kollha, anke l-awtorità fl-armata, li hija importanti għax intom korp dixxiplinat. Jekk l-armata tneħħilha d-dixxiplina u chain of command, jispiċċa kollox, jisfaxxa kollox. Imma wara kull ħsieb, wara kull ordni, meta nsarfu kollox, irridu naslu għal dik il-kelma. Imħabba l-pajjiż, imħabba l-armata, imħabba għal xulxin. Għax eżerċtu mifni fih innifsu blejra, bil-pika, bid-diskriminazzjoni, għax wieħed iħares lejn il-kulur u mhux lejn il-kapaċitajiet, jisfaxxa wkoll. Għaliex l-imħabba tfisser ukoll ġustizzja, fairness, kif nittrattaw bejnietna lil xulxin, kif nitkellmu fuq xulxin. Il-fatt li wieħed ma jridx joqgħod tal-awtorità mhux sinjal tajjeb. Mhux qed iħobb il-vokazzjoni tiegħu. Imma minnu fl-awtorità irid ukoll joħloq ambjent fejn kulħadd iħossu stmat b'fairness għal dak li kapaċi jagħmel u għandu l-istess possibilitajiet li avvanza u minnu. Intom ukoll tesprimu mhux biss il-ħtieġa li aħna bħala demokrazija ngħixu fis-sikurezza u ta' dan nirringrazzjawkom. Għax forsi tgħiduli ma tantx tgħidulna grazzi, mhux aħjar tgħidulna grazzi xi darba. Aħna nirringrazzjawkom tal-li ngawdu s-sikurezza, xi sikurezza ma tiġix b'xejn u ma tiġix mill-ajru. Irid ikun hemm xi ħadd li jiggarantixxi s-sikurezza tal-pajjiż u li ikun kapaċi jirrispondi meta il-pajjiż ikun f'sitwazzjoni ta' emerġenza, tkun xi tkun. Meta l-istat ikun daru mal-ħajt u għandu bżonn l-għajnuna fuq kull aspett, iħares lejn l-armata, lejn il-forzi armati, lejnkom. U la responsabilità li għandkom hija kbira li tibqgħu dejjem korp dixxiplinat, ittrenjat u preparat. Għaliex l-għajta tad-dover ma tafx meta ġik. Imqar f'nofs il-Baħar Mediterran. Intom assedjati, ħanuża dil-kelma kważi militari, mill-għajta ta' min għandu bżonn l-għajnuna, kemm f'Malta u Għawdex u Kemmuna u fl-ibħra territorjali tal-pajjiż u ukoll fil-Baħar Mediterran fil-qasam ta' kompetenza ta' Malta. Intom assedjati minn rikjesti għall-ajut, għall-għajnuna. Intom u tirrispondu dedikazzjoni, b'sagrifiċċju, qed tesprimu iċ-ċiviltà tal-pajjiż tagħna. Intom mhux biss tiżguraw id-demokrazija tagħna, immintom garanzija bl-skills tagħkom, bil-mezzi li jagħtikom l-istat, li aħna nibqgħu pajjiż ċivilizzat, li fejn hemm l-għajnuna u l-kompetenza tagħna la nagħlqu għajnejna u lanqas insoddu widdejna.
L-imħabba għalikom infuskom, għal xulxin u għal proxmu, għal Alla. Intom ġejtu għaw, dan il-konkatedral. L-imbena minn ordni reliġjuż li kienu kol militari, għax fl-oriġini tiegħu mhux biss kellu bżonn joħosib il-morda, imma jiddefendi s-sikurezza tagħhom u ta' min qed joħsibhom. Jalla iż-żjara tagħkom hawn ta' kull sena fid-dar ta' Alla tfakkarkom li jekk il-mulej ma jibnix id-dar għal xejn jitħabtu il-bennejja. Jekk il-mulej ma jħarisx il-belt għal xejn jisar il-assis. Nawguralkom li intom tkomplu tafdaw fil-protezzjoni tal-mulej u nassigurakom mill-gratitudni u mis-sapport ta' kull wieħed u waħda minna. Bil-wifaq joġobkom. U Alla ta' seta u tjiba bla tarf li taħkem fuq kollox u tħobna bħala wliedek. Isma' bit-tjiba dan it-talb li b'fiduċja kbira sejrin nagħmlulek. Mexxi mulej il-Knisja tiegħek fit-triq tal-kelma tiegħek u saħħaħha dejjem iżjed bil-qawwa tal-Ispirtu sabiex iwettaqha fil-fedel tal-għejk u servizz lejn il-bniedem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Żejjem mulej bl-erf u t-tieba tiegħek lil mexxejja kollha ta' pajjiżna. Għamel jilqgħu id-dawl tiegħek sabiex jarfu jaqdu dmirijietom ġustizzja b'imħabba u b'onestà u jfittxu dak kollu li hu taġid għalina. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ibnek mulej sar bniedem u għoġbu jgħix bħal ħaddiem fost il-ħaddiema. Iqaf mal-membri kollha tal-Forzi Armati ta' Malta li jaqdu ħobżhom b'servizz dedikat u jagħtu fuq l-art, fl-ajru u fuq il-baħar. Ħarishom il-perikli u għatihom sens qawwi ta' missjoni importanti għafdata lilhom mill-pajjiż. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ħen mulej għal-membri kollha tal-Forzi Armati ta' Malta li jien toġbok is-sejjaħ l għandek minn din id-dinja. Seħibhom mal-qaddisin tiegħek fil-għena ta' saltnatek u farraġ bil-qawwa tal-fidi fil-ħajja ta' dejjem lill-leżiż tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Xerret mulej il-barka tiegħek fuq il-familjari tal-membri tal-Forzi Armati ta' Malta. Ejnhom fid-diffikultajiet li jħabtu wiċċhom magħhom fil-ħajja tagħhom flimkien u saħħahom bil-grazzja tiegħek fl-imħabba ta' xulxin. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Isma' nitolbuk mulej dan it-talb li għamilnielek bħala membri tal-familja tiegħek u għamel li minkejja kollox aħna nibqgħu dejjem maqudin bejnietna fik bi Kristu Sidna. Amen. Nistgħu noqogħdu bil-qiegħda.
Numu bil-wifqa. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqalmu lej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu, ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqamu lej l-offerti għas-sagrifiċċju imwaqqaf b'ordni tiegħek. U kompli fina l-emil ta' fidwa billi tqaddisna b'dawn il-misteri tas-sema li aħna qegħdin niċċelebraw bħala għaddejja tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr. Għax int fit-tjiba tiegħek ħlaqt il-bniedem u wara li bil-ġustizzja tiegħek ikkundannajtu, fil-ħnina tiegħek fdejtu bi Kristu Sidna. Bih ifaħru l-kobor tiegħek l-anġli, iqimuk id-dominazzjonijiet, jitredu quddiemek is-setat, il-kol ferħana jfaħruk ismewwiet mas-serafini u l-qawwiet tas-sema. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati, bħal ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' ratti l-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi.
dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U qed taqaf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, ma' San Bruno u mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu. Kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u rinna nagħmlu liben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għadt lill-apostli tiegħek. Inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li jint trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Haruf talla, it li
danu l-ħaruf ta' Alla, danu li neħid nubiet tad-dinja, ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħolix tidħol taħt is-saf tiegħi, iżdejt kelma waħda u r-ruħ tiegħi tkun imfejqa. Għat-tarbin se jkollna il-kappillan tal-armata u il-kappillan tal-korp tal-pulizija, wieħed qarben naħa u liħor naħa nitlob lil dawk li mhux beħsibhom jirċievu l-Ewkaristija joqogħdu bil-qiegħda, dawk li se jirċievu l-Ġesu jibqgħu bil-wieqfa sa x'kien jiġi s-saċerdot ma' ġenbhom biex jagħtihom l-Ewkaristija. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Talba tara tilħajja. Lilek biss inħobb mulej. Warajk biss irrid nimxi. Lilek biss irrid infittex u lilek biss irrid naqdi.
nitolbok mulej ikmandani dak li trid, irrid naqdik bil-ferħ kollu ta' qalbi. Għaliex mhux l-indiema imma l-imħabba issejjaħ lilejk. Għamel mulej li nkun kapaċi nisma' dak li inti tixtieq minni, ejni ngħix dak li inti tikmandani u ikmandani dak li trid. Għamel li nsibuk mulej, għaliex qabel ma nsibuk ma nistruħux. Fik biss tinsab lena u l-mistrieħ tagħna. Inti għamiltna lik u Alla, u l-qalb tagħna ma ssib qatt kwiet jekk ma tistrieħx fik. Joġobkom bil-wifa. Nitolbu. U Alla, intrit li l-Knisja tiegħek hawn fl-art narawha bħala sinjal ta' Ġerusalem tas-sema. Nitolbuk biex bis-saħħa ta' dan is-sagrament intamel minna t-tempju tal-grazzja tiegħek u ddaħħalna fil-amara tal-glorja tiegħek bi Kristu Sidna. Amen.
ma'kom. u miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lil Alla. Naslu fit-tmiem il-Qudiesa tal-lum il-Konkatedral ta' San Ġwan felu il-51 sena mit-twaqqif tal-Armata. Grazzi tal-li naqgħadtu magħna għal dan il-mument ta' talb.